Jekk wieħed ma jitwilidx mill-ġdid, ma jistax jara s-saltna tal-Alla. Milux kont nisbarazza ftit l-iskrivanija tad-dar. U fuq karta żgħira sibt il-proponiment li kont għamilt fil-bidu ta' din is-sena. Proponiment li dak iż-żmien kont ċerta li se nżomm miegħu, kont ċerta li se nwettqu mill-aħjar li nista'. U min jaf kemm proponimenti nagħmlu matul is-sena. Kull proponiment juri x-xewqa tagħna li nimxu dejjem għall-aħjar. Nimmaġina li din kienet il-motivazzjoni li mbuttat lil Nikodemu li kien wieħed mill-kbar Attallut u l-Fariżej biex ifittex lil Ġesu u jiltaqa' miegħu. Naħseb li Nikodemu kien bħalna min jaf kemm il-darba fi triq kien se jdur lura għaliex kien se jaħbad jaqta' qalbu li jkellem lil dan li mgħallem il-ġdid li kien ħoloq daqshekk sensazzjoni fil-Galilea. Min jaf kemm dubju għaddew minn moħħu, speċjalment kieku kellhom jaraw sħabu l-Fariżej l-oħra. Imma mill-kuraġġ. U taħt is-sattra tal-lejl kellu diskussjonijiet fit-tul ma' Ġesu. Darba minnhom Ġesu jgħidlu tassew ngħidlek li jekk wieħed ma jitwilidx mill-ġdid ma jistax jara s-saltna tal-Alla. Din ħawdet ftit lil Nikodemu u ngħiduha jista' jkun li tħawwat lilna wkoll illum. Nistħajjel f'dan ir-randan li din hija x-xewqa ta' Ġesu għalina. Ġesu jixtieqna nitwildu mill-ġdid sabiex nibdlu l-attitudnijiet tagħna. San Pawl infatti jgħidilna aħsbu bħalma kien jaħseb Kristu Ġesu. Għalhekk tajjeb li matul din il-ġimgħa qabel kull deċiżjoni li nieħdu naħsbu ftit bejna u bejn ruħna. Forsi nimmaġinaw ftit li kien hemm Ġesu. Li kieku Ġesu kien minfloki f'din is-sitwazzjoni. X'kien jagħmel? Kien jagħmel l-istess għażla tiegħi. Li kieku Ġesu kien minfloki, tajt kien iwebbes qalbu u ma jaħfirx lil min kelmu jiebes. Li kieku Ġesu kien minfloki, kien idawwar wiċċu x'kien fi triq jilmaħ persuna li ma tantx kellu grazzja magħha. Tajt li kieku Ġesu kien minfloki, kien jgħaddi dak il-kumment dispreċjattiv fuq persuna li ma kienx preżenti aħna u nitkellmu. Nagħmlu kuraġġ u bħal Nikodemu insibu ftit ħin ta' skiet fejn niltaqgħu ma' Ġesu u nistaqsuh b'mod personali. Mulej, fiex tixtieqni nitwieled mill-ġdid sabiex nasal biex nara s-saltna tiegħek.